Waqt l-ewwel fejn uffiċjalment bdiet il-ħidma tal-Kunsill Lokali tal-Mosta, il-kunsillieri Laburisti kollha qabdu għamu minn posthom u tal barra. Dan fost lajjanz mill-istess kunsillieri meta kienet qed tiġi diskussa materja ferm importanti li tolqot lir-residenti kollha Mustin. Waqt is-seduta li saret it-tlieta fil axija dwar ir-riżoluzzjoni b'rabta mal-iruq tal-Pjazza ta' ir Rotunda, is sintku Josef Gantul l-kunsillieri fisem il-Parti Nazjonista tal laqa ħalli ma jwaqfux mux ix tal-kunsil lokali tal-Mosta. Prassi li normali li ssir kif il-fatt ġara l-aħħar ħames snin fil-Mosta. Bi kunsillieri nazzjonisti dejjem koperawsa sabiex ma jitwaqfux id-diskussjonijiet. Iżda, il-kunsillieri eletti fis il-Partit Laburista għażlu li ma jkomplux il-laqgħa ta' tlieta xi ħaġa li deret pjanata kif il-kunsillieri kienu jidru minn minuti qabel jiċċekjaw il-ħin bil pasksijiet l ifuqhom biex jitilqu Kif s-sarru d-disaħan, il-segretarja saqsieċ rridu nistandu jawleħ, għamu bil-wifqa, u u koll għal-barra. U ħana kena minnis prezenti ġassala u koll, kena t-livestream stream, ġiverdik di l-ħatra d-del u ħana għahenna m-mekk, spiċa t-diskussjoni kena l Għax ma po daw maġeddaw xilħin pal soltu jgħamlu. Li għalija jgħja ta' rispet, l ewwel nis li l poplu mosti kollu, illi fl-ħar minn l-ħar rridu li kunem diskussjoni. Minħabba dan l-laqa kalla t għadġornata il ħin stess, bis sindku ġożif għad ser ikun għetisajja ħla urġenti fil-jiem illi ġejin m il-pagamenti li jiridu jisiru, dawn il-pagamenti ma jistawx jiġu affetwati, ma jistawx jiġu jiġifiri moddin, ħana ekku approvati mill konsil lokali kif iġi jiġi approvat pa soltu, u plasek li effettivament il-rezoluzjoni biex niddiskutu u naraw kif nistaw naslu għal tip ta' kompromess bejnietna bħala konsiliera tal-lokal tal-mosta. अब तिन होलाल उल्ल भाडा हुँ Ir-riżoluzzjoni dwar il-Pjazza tal-Mosta li mid-disa sa lmistax ta' wissu fil ġimma tal-festa, iż-żona se tingħlaqtan imort li ħinijiet ikunu dawk tas-soltu li jdużaw fiċ-ċelebrazzjonijiet tal-Festa ta' Santa Maria, biex ma jċekklux l-attivitajiet ppjanati mill-Kiesja, s-soċjetajiet u l Mostin. Bil-koperazzjoni sija tal-Pulizija u forzi tal-Urdn. Apparti minn hekk mill-ewwel weekend tal-bidu ta' Settembru, iċ-Ċentru tal mosta ta' fir Pjazza Rotunda u triq il-Kongress ma jibqa'x jingħala kif fl-aħħar u traffiku jibqa' jitħalla Dejem dejjem dimentri ma jkunx hemm attività komunitarja jew kummerċjali. n bażi tal fema ta' numru kbir ta' residenti u entitajiet kummerċjali Kis-pjega s stess ma' dan l-istazzjon. Meta wansil il-mosta traffic management system li kien hemm ħażin nerġgħu u nibdew kollha xi funzjana, jispiċċaw xogħlijiet ta' vjara guża, jispiċċaw xogħlijiet l-oħrajn. Għalċiċ le, mela, il-pjazza terġa t-nala, nerġaw diskutu fuq mejda tal-konsil bħal nis, bħal aħna l-pjantana kien il għalissa f-settembru niftuwa, biex natu dan il-nifs biex niftiħmu, għajan għajdu għek. Biex peress li għandek daw il-problemi kolla, nipruvaw nittek li għawm Min settembru, ħan eskattaw u kalendarju, ta' public consultations. Il-Kunsil Lokali bitmexxija Nazzjonalista qed insisti li se jibqa' kommess li, li jagħmel proċess ta' konsultazzjoni ma' żoni kollha tal-Mosta sabiex jara li jitjieb li maniġjar ta' traffiku f'din il-lokalità.